Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia reġa' mar lura fi żmien u għażel lill-eks-Ministru tal-Finanzi fil-Gvern ta' kien Tonio Fenech bħala l-konsulent ewlieni tiegħu dwar il-qasam ekonomiku fil-preparazzjoni għall-opinjoni tiegħu dwar il-Baġit li jmiss. Jidher li Adrian Delia ma tantx ħa bis-serjetà id-deċiżjoni tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji. Dan wara li Tonio Fenech ġie kkundannat minħabba l-iskandlu tal-Falcon Funds, skandlu li fuqu nfetħet ukoll l-investigazzjoni kriminali mill-Pulizija Żvediża. F'nofs dan il-każ hemm iktar minn 247 miljun euro. L-MFSA qalet li Tonio Fenech u żewġ diretturi oħra naqsu mir-responsabiltajiet tagħhom, għalhekk ħadet id-deċiżjoni li għal perjodu ta' sentejn tipprojbixxi li diretturi milli jaċċettaw ħatrid ġodda illi għandhom bżonn l-approvazzjoni tal-MFSA. Tonio Fenech li jibqa' magħruf għal battalja tiegħu kontra miżuri li jippromovu l-libertajiet soċjali fosthom id-dritt tad-divorzju kien ukoll involut f'sensiela ta' deċiżjonijiet skandalużi meta kien għadu Ministru. Fil-fatt, meta Tonio Fenech kien responsabbli mis-settur ekonomiku ta' pajjiżna, il-Kummissjoni Ewropea appoġġietna fi proċedura ta' defiċit eċċessiv u aġenziji tal-klassifikazzjoni tal-kreditu bdew iħarsu lejn pajjiżna minn lenti negattiva ferm. Madankollu dawn l-affarijiet jidhru li ma tantx affettwaw lil Adrian Delia kif dan reġa' dar fuq nies antiki fih dan il-Partit Nazzjonalista.